L-għaqda volontarja Nature Trust laqat inizjattiva ambjentali tal-Gvern li tħabbret ġimgħa ilu li se tara l-parit tas-sajjieda li jintilef fil-baħar jiġi rkuprat u bekk jiġu mħarsa diversi speċi tal-baħar. F'kummenti ma' One News il-President ta' Nature Trust Vince Attard qal li din l-inizjattiva hija ta' benefiċċju għal kulħadd, kemm għas-sajjieda u anke l-mijiet ta' speċi tal-baħar li jkunu f'periklu minħabba dawn ix-xbieki mitluqa. Attard qal li din l-inizjattiva tgħin ukoll lin-Nature Trust innifisha. Fil-każ tagħna naqsu n-numru ta' fkieren u dniefel li jidħlu għandna li jinqabdu f'dawn il-ġbik li jkunu qegħdin jiflowtjaw weħedhom, ngħidlek ikunu ghost fishing ngħidulhom, li ħafna drabi huma indiskriminati għal kull ma jaqbdu jew jereq jew inkella jispiċċa jmut fix-xibka wkoll. U għannota kif banqas sejħiet tal-għajnuna mis-sajjieda huma jkunu jistgħu salvaw aktar annimali u jużaw inqas riżorsi. Fil-fatt huwa spjega kif il-maġġoranza ta' fkieren li jkollhom bżonn għajnuna li jiġu f'idejn Nature Trust jiġu minħabba li dawn jinqabdu fi xbieki u apparat tas-sajt ieħor. Għalhekk Attard kellu messaġġ ta' ringrazzjament lis-sajjieda kollha. Minn hawn nixtieq nirringrazzja anke s-sajjieda li ħafna drabi jġibulna dal-fkieren minn barra biex insalvawhom ukoll. Ġifieri naħseb din hija xi ħaġa nistgħu nikkopraw kollha flimkien għal baħar aħjar u baħar nadif għal kulħadd.